Jiżdiedu l-każi ta' preferenzi fost l-anzjani residenti fid-dar tal-anzjani tal-Imsida li qed tiġi paragunata ma' każin laburista. Wara li fil-ġimgħat li għaddew kien żar din id-dar l-istar candidate tal-Labor Manuel Mallija u kien qassam rigali lill-anzjani laburisti biss, aktar tard żar ukoll din id-dar tal-anzjani l-kandidat laburista Simon Saliba li min-naħa tiegħu qassam il-larinġ u bħal Mallija kellu karta bl-ismijiet tal-anzjani li tindikalu min huma l-anzjani laburisti. Dan kollu sar meta il-mexxej laburista Joseph Muscat jiftaħar illi Malta tagħna l-kol u mhux biss. Għax fil-jiem li għaddew żaret id-dar tal-anzjani tal-Imsida mart il-lider laburista Michel Muscat illi meta staqsejnija dwar din l-inġustizzja mal-anzjani għaltilna biex nitkellmu mal-Malta Labour Party u qalet li ma taħsibx li l-kandidati laburisti jaslu biex jagħmlu preferenzi. Imma ironikament hi għamlet l-istess u ddistingwiet bejn l-anzjani nazzjonalisti u laburisti matul iż-żjara tagħha. Dawn il-każi kollha ġew ikkonfermati lilna minn anzjana residenti fl-istess dar li għamlet kuntatt magħna wara li ddispjaċiha li ġiet ittrattata b'dal mod mill-kandidati laburisti illi żaru din id-dar tal-anzjani. Għaliex le? Bil aħna maħdux anzjani bħalhom, pastikiet, l-arenġ, minn kollox qasmu. L-anzjana għaltinna li meta Michel Muscat żaret lill-anzjani hija wkoll bħal kandidati laburisti kellha karta bl-ismijiet lil min tagħti kuruna bħala rigal, għaltinna li lanqas biss ħallewha tiltaqa' magħha. Iva, anzjan u l-bib. L-anzjana għaltinna wkoll li f'din id-dar hemm min għandu interess illi titmexxa bħala każin laburista. Hawnhekk għandna tnejn. Jekkallu ma jaħlusbix minnom. Edun fil-fesr. It-tejli għanna. Fil-koppla ta' Muscat. U fuq il-ħadd ma jħallu jitla. Kolla xuma. Għasta fuq ma jafdaw. Din l-anzjana li tkellmet magħna għaltinna li bħala hemm oħrajn li wkoll xtaqu li jitkellmu magħna fuq dawn il-preferenzi iżda għażlu li ma jagħmlux dan għaliex beżgħu minħabba li fi kliema stess f'din id-dar tal-anzjani ma' kull min titħadded kulħadd jgħidlek li huwa laburist, għall kuntrarju ta' dak li jgħid Muscat illi Malta tagħna lkoll.